Nilqaw il-5 kanzunetta li ser tkun kantata mir-rebbieħa ta' sena 2013. 3 snin ilu biss. Sinjuri, nilqaw magħna lil Shariza Tart. ċabċifa, sinjuri. Il-klim ta' din il-kanzunetta hija ta' Paul Ellul, il-mużika hija ta' Mark Spitelli Lucas, jisimha Hawn Siġġu Nieqes. Erbaħt 3 snin ilu. Ekku. Enitek din fil-karriera tiegħek bħala żagħżugħa li inti timxi l-qudiem permezz tal-mużika klanja tal-poplu? Enitni l-iktar personalment għaxet Iva, taf kif kapaċi, tik boost. I can, nista, jien nista. Eżatt. Affarijiet oħra Iva, nfetħu li opportunitajiet, kompozituri ċemplu l-ek għad-diski u tuħu naqra gostu tajt. Ekku, mela, proset. Shariz, ħanħalli fidejk, sinjuri ċabċipa kbira għal din il-kantanta żagħżugħa għal din il-kanzunetta. Jisimha Hawn Siġġu Nieqes. Naħseb. Istejna l-mejda li kelbnin u tajjeb, safrixna srifet bar ma kullimkien, u lejna tanzi fini bix-xampanja, sejjinna sala b'karti kollha l-wien. Bisna l-isbaħ li f'sal-okkażjoni, likna li fjen fwiħa mal-ħaddej, imlejna kull fasum bi fjuri friski, ċabċabna sama tarxu dawn l-idej. Hawn Siġġu Nieqes fuq il-mejda msejna, li vita lejh ma kiteb għattu qal, illi kan ħliet kif ismu biss issemma, u miegħu ħadd ma rid li jsir xi ma qaskitx ħin smajna Iva rridek, lilek nieħu boża u b'rispett, u fuq l-imħadda bajda xkejkna u ħelwa, il-maħna tal-arajjes iċċurket, u fuq dil-mejda der kulħadd jitbissem. Sakemm der fuqna raġel mill-aħjar, staqsina fejn hu postu fuq dil-mejda, u tkellem ton miksur kif dejjem ċar. Hawn Siġġu Nieqes fuq il-mejda msejna, li vita lejh ma kiteb għattu qal, illi kan ħliet kif ismu biss issemma, u miegħu ħadd ma rid li jsir xi ma kienx hemm posta li fuq din il-mejda, ma kienx hemm posta għal dan ir-raġel kwiet, l-arajjes ma ridux li jkun preżenti, ma kienx hemm bżonn il-barka ta' smewien. Hawn Siġġu Nieqes fuq il-mejda msejna, li vita lejh ma kiteb għattu qal, illi kan ħliet kif ismu biss issemma, u miegħu ħadd ma rid li jsir xi Grazzi ħafna, grazzi. Proset.